L-ewwel 5 proposti illi ħabbar il-Partit Laburista għall-qasam tal-edukazzjoni intlaqgħu b'mod pożittiv minn persuni mitla ta' dan il-qasam tant importanti għal pajjiżna. L-ex-direttur u ex-segretarju permanenti fis-settur tal-edukazzjoni Frederick Fern jgħid li l-introduzzjoni ta' tablet għal kull tifel u tifla fir-raba' sena tal-iskola primarja hija proposta mill-aktar pożittiva. Nieħu gost però li il-Partit Laburista ddeċieda li jintroduċi t-tablet year 4, issa tkunx year 4, year 2, year 6 ma nidħolx fiha għax ovvjament sar xi studju il għandu jsir year 4. Li nieħu gost hija li qed nintroduċuha f'sena waħda. Jisħaq illi il-pjan tal-Partit Laburista għall-edukazzjoni se jaħdem. Ma tistax taqbad tintroduċi xi ħaġa bomb overall, impossibbli. Ħatta qed tistieden ħafna diffikultajiet. Żgur li l-pjan kif qed inħadem il-bħalissa mill-Partit Laburista, dik li qed indaħlu daw it-tablets bil-mod il-mod, żgur li għandu iktar ċans li ta' jkun ta' suċċess. Salvina Muscat, ex-kap tad-Dipartiment tal-Matematika, kap ta' skola u għalliema, tisħaq illi bil-proposti tal-Partit Laburista l-għalliema se jingħataw iktar spazju. Meta inti daw tajthom l-ispazju, dawn ikunu kreattivi, ikunu innovattivi u jilħqu ħafna tfal li qegħdin jaqgħu lura. Illum spazju għal kreattività ma fadalx. Min-naħa tiegħu l-ex-edukatur John Bencini jitkellem dwar l-litterizmu u l-assentejiżmu. Jesprimi twemmin illi f'dan il-kuntest gvern ġdid se jkun qed iħares lejn ir-ruħ soċjali fis-settur edukattiv. Jiena rrid nara gvern ġdid u nispera li dal-gvern ġdid jiena ċert illi jekk ikun hemm il-Partit Laburista din se jħares lejha fuq net hija li jkollu r-ruħ soċjali. John Bencini jgħid illi hemm bżonn illi l-gradi kollha tal-għalliema jinġibu on board sabiex il-pajjiż jimxi l-qudiem. Jekk inġibu il-gradi kollha tal-għalliema on board dal-pajjiż minn hekk isir hekk. Meta qattajt jiġifieri meta qattajt ġib il-gradi kollha on board. Meta ngħid il-gradi kollha tal-għalliema, jiġifieri teachers, l-LSAs, l-kindergarten assistants kapijiet, hekk inti sa ġibhom miegħek u sa trihom fiduċja u rispett. Carmen Sammut, lecturer fl-Università tisħaq illi l-inizjattivi tal-Partit Laburista għall-edukazzjoni se jgħinu l-tfal illi huma friskju ta' faqar. Naħseb illi b'din l-inizjattiva li tagħti tablet l-tfal jekk issir bil-ħsieb, jekk issir tajjeb parti minn kurrikulum u jkun hemm it-taħriġ tal-għalliema, eċċetera, inkunu qegħdin ngħinu biex ngħinu lil dawk it-tfal li huma żvantaġġjati. Ħalli noħorġu lil dawk l-20% ta' tfal li qegħdin jgħixu fi stat ta' faqar u li huma l-aktar tfal li ħassibhom nieqsin minn dawn l-affarijiet. Preżenti wkoll għad-diskussjoni kien hemm Dr. Ernest Kakija li huwa il-kap tal-Fakultà tal-ITC fl-Università ta' Malta. Waqt li qal li huwa importanti l-infrastruttura tat-tablet, ħaġa importanti wkoll hija il-komunikazzjoni.